jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. L-Assoċjazzjoni Malta Premier League ħabbret id-dettalji uffiċjali tal-Kampjonat Malti b'format ġdid mill-istaġun li ġej. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata miċ-ċermen tal-istess assoċjazzjoni Dr. Joseph Muscat u Alana Bela li hu ċ-ċermen tal-Premier League Limited. Fil-fatt Dr. Muscat fl-indirizz tiegħu irrimarka kif din ir-riforma fil-Premier League Malti qed issir biex tiżdied il-kompetittività, il-kampjonat isir aktar attrajenti filwaqt li dan ikun wieħed kummerċjalment sostenibbli. Dwar dan l-aħħar punt Dr. Muscat irrimarka li meta mqabbel ma' snin passati fejn il-kampjonat kien jopera b'telf, għall-ewwel darba fl-ewwel sena tiegħu il-kampjonat attira n-numru ta' sponsors li se jżidu dħul b'800%. Aktar dettalji dwar l-sponsors anke dak uffiċjali li għalih se jissemma l-kampjonat se jingħataw fi żmien li ġej. Sadan it-tant tul il-konferenza ġie spjegat f'aktar dettall il-format il-ġdid tal-kampjonat li ġie finalizzat flimkien mal-UEFA anke wara insistenza dwar rekwiżiti brabta mal-kwalifikazzjoni tat-timijiet Maltin għal kompetizzjonijiet Ewropej. Il-kampjonat se jkun qed jinqasam f'żewġ rounds, dak tax-xitwa u dak tar-rebbieħa. Fl-ewwel round 12 tim jilagħbu darba kontra xulxin biex imbagħad l-ewwel sitta u l-aħħar sitta jinqasmu fi gruppi għalihom, kull tim jilgħab 5 logħbiet kontra l-bqija tat-timijiet f'kull grupp. Fit-tmiem dan ir-round tinżamm il-klassifika finali. Fit-tieni round il-punti jerġgħu jibdew minn xejn għal kulħadd filwaqt li 12 tim jilagħbu mill-ġdid kontra xulxin. L-ewwel 6 timijiet u l-aħħar 6 jerġgħu jitpoġġew fi gruppi għalihom u kull tim mill-ġdid jerġa' jilgħab 5 logħbiet kontra l-bqija fl-istess grupp. Il-klassifika finali tat-tieni round flimkien ma' dik tal-ewwel round imbagħad tiddetermina l-fażi li jmiss tal-kampjonat ħalli jiġi determinat ir-rebbieħ. Jekk l-istess tim ikun fil-quċċata taż-żewġ klassifika taż-żewġ rounds, awtomatikament jiġi ddikjarat ir-rebbieħ tal-Kampjonat Malti u jikkwalifika għal UEFA Champions League. Jekk l-istess tim jikklassifika fit-tieni post fiż-żewġ rounds, dan jikkwalifika għal UEFA Conference League filwaqt tintlab il-playoff bejn it-timijiet li jikkwalifikaw it-tielet fiż-żewġ rounds biex jiġi determinat it-tielet tim li se jikkwalifika għal din il-kompetizzjoni. Jekk żewġ timijiet differenti jirbħu żewġ rounds rispettivi wara li jintemm it-tieni round, tintlab finali bejn l-istess żewġ timijiet biex jiġi determinat ir-rebbieħ tal-kampjonat. It-tim li jirbaħ jikkwalifika għal UEFA Champions League u t-tim tal-lif jikkwalifika għal UEFA Conference League. F'każ ta' timijiet differenti li jikkwalifikaw fit-tielet fiż-żewġ rounds, mill-ġdid hawn tintlab playoff ħalli jiġi determinat it-tim li se jikkwalifika għal UEFA Conference League. F'każ li 4 timijiet differenti jikkwalifikaw fl-ewwel u t-tieni post fiż-żewġ rounds differenti, hemmhekk tintlab l-hekk imsejħa Final Four. Hawn jintlabu żewġ logħbiet ta' semifinali bejn it-tim li klassifika l-aqwa fuq żewġ rounds u dak li klassifika r-raba' l-aħjar u bejn it-tim li klassifika t-tieni l-aqwa u dak li klassifika t-tielet l-aqwa fuq l-istess żewġ rounds. Ir-rebbieħa ta' dawn iż-żewġ semifinali jilagħbu finali bejniethom ħalli jiġi determinat ir-rebbieħ. Brabta ma' relegazzjoni f'każ li l-istess żewġ timijiet fiż-żewġ rounds differenti jikkwalifikaw fi 11 u 12 post, dawn jiġu relegati awtomatikament. F'każ li tim jikkwalifika darbtejn fi 11 jew 12 post fiż-żewġ rounds u żewġ timijiet oħrajn jikkwalifikaw darba f'dawn il-postijiet, tintlab playoff bejniethom biex jiġi determinat it-tim li se jiġi relegat flimkien mat-tim li kwalifika darbtejn fi 11 jew 12 post. Jekk 4 timijiet differenti jikkwalifikaw fi 11 u 12 post fiż-żewġ rounds tal-logħob, hemmhekk jintlabu playoffs biex jiġi determinat min se jkun qed jiġi relegat. B'reazzjoni għal dan Alana Bela sostna kif il-Malta Premier League mhux qed jagħmel din ir-riforma b'mod iżolat, hekk kif ġie rremarkat kif barra minn xtutna riformi simili ġew u qed jiġu implementati. Rajna riforma fil-Champions League, hemm riforma fil-kampjonat Belġjan li saru, ovvjament kif spjega il-President tal-MFA, hemm ħafna leagues li qed iħarsu lejn sistemi oħrajn biex ikun aktar kompetittiv. Jiġifieri aħna qed naraw d-dinja tal-futbol li qed tinbidel, bl-esperjenza tagħna anke fil-European Leagues hemm kampjonati oħrajn li qed jiddiskutu biex imorru għal playoffs. Ovvjament mhux qed nistennew il ħadd ieħor jirreġixxi u nirreġixxu warajh, imma tinkunu minn ta' quddiem biex nagħmlu l-bidliet